Nilqakom għal dinja Ewropa jina Amanda Ċappara nerġa' nilqakom għal ġimgħa oħra. Din il-ġimgħa se nkunu qegħdin nitkellmu dwar stħarriġ importanti ħafna tal-Eurobarometru l-aħħar stħarriġ li ħareġ qabel l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Bħalma tafu fadal bis sitt ġimat għal l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju fil-fatt inqas minn jum l lejn din il-ġurnata ta' votazzjoni f'pajjiżna u dan l-istħarriġ ta' indikazzjoni ċara ħafna għax qed ċittadini Ewropej fosthom dawk Maltin fil-fatt e, mistħarriġ li sar fil-fost 27 pajjiż membru bil-maġġoranza tal-intervisti jisiru wiċim jew inkella in uħut minnom permezz ta' video interview. Um, kienu intervistati n in tal-fuq minn 15 il-sena u b'kollox madwar l-Europa kollha saru 26.411 eh, l intervista F'Malta saru 506 intervisti fost ċittadini li jiexu f'Malta u f'Audeċ. Mi għaj fl-studio għand li Lorenz li huwa fundatur u anka direttur tal-kumpanija Miskow li jintom ħattu xsib li ta' dawn l-intervisti f'Malta u anka tiġbru l-informazzjoni kollha minn dawn l-intervisti kif mitlub u koll mill-kumpanija li ħadet ħsieb l-istħarriġ fuq il pajzi kollha tal-Unjoni Ewropea. Lorenz, eh, Eurobarometru stħarriċ importanti ħafna, illa li xissa jisu stampa ktar ċara il-fejn jishtiju li jihdu l-din l-Unjoni Ewropea ċittadini jenfuso. Uh -huh. eh, konklużjoni e in ġenerali, ġder l inti, specialment jirrikward l pajizna. Mod ġenerali u partikolarment għax dan l-euro partikolari għax jisiru xi tmini f'sena, wiċċ imwiċċ, isiru ftit online u ftit fuq it-telefon, imma daw tminja isiru tminja wiċċ imwiċċ, għandek trends qawwija, però da partikolarment kien ik-Kummissjon mill-Parlament Ewropew u kellu xaqsam mal l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropea, parti affari toħra, u li uħroġ b-moċċar il-li em interess fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropea, Huwa eżerċizzju biex najtekna seppu għal ikbar eżerċizzju demokratiku li jeżisti fid dinja me tanti ħajivu ta' mijiet ta' miljoni, mijiet ta' miljoni, biex nifmufti da' xej dimensjoni che mibiggrà, tad tadalle ta esercizio e o greatly m'interess eh nelle eh, elezioni tal -par parlamento europeo, gider li i nei omma interessati eh, jistennew gli parlament le parlamenti col ruolo eh, importanti ehm a voglia anche il percezione tal tal dwar il parlamento europeo e già già piuttosto positiva Eh, su dan, dan l-istarriċ tefa daw l-aktar pozittiv fu il-xol kollu tal-Unjoni Ewropea, specialment il-Parlament Ewropew. Mm -hmm. e, xikun ġara, biex biex din il-xejra aktar ta', ta neċessita tal-politika ta li toħroġ minn parlament Ewropew. Xġara, ġejn l-elezzjonijiet bis? Um, le, mill l elezzjoni tal-Parlament Ewropew ġraw numru ta' farijiet bdejna bil-Covid, l-ħar tal-Parlament Ewropej saru fl-2019. Skola l-mubija. Sena wara kellna l-Covid. Mela l-ewwel għaddejna mill-perjodu tal-Covid u hemmhekk fejn sħarriġ wera li l-mod kif l-Unjoni Ewropea trattat li xju tal-Covid fuq il-livell Ewropew kien perċezzjoni pożittiva. In the meantime, kellek l-invazjoni ta' l-Ukraina Russja meta daħlu fl ukrajina Zdiedet ir-rata l inflazzjoni b'mod qawwi, jiġri fejkenna rata għal numru ta' snin inqas minn 2 fil titlalek għal 6-7 fil-mija. ovvjament ġab challenge għal ħafna persuni, għal ħafna familji fl-Unjoni Ewropea, inkluża Malta u kelle kubbat il-konflitt fil-29. Nofsani. me ta' tara dan kollu, naturalment, il-nis b'mod mod ġenerali jiduru lejn il-leaders politiċi taħħom u jaraw, xistaw biex najtek kif jistaw jisolvu daw l-isġus. Um, Ija interesanti ferm, per eżempju, illi f-Malta, 71% iġi, 7 minn kol-10, mx-ftita, uh, jemnu. Illi -il l-Parlamenta għandu ikollu roll iktar importanti. Eh, donnom, n-nis iktar lezzjoni, pero l-kuntest, kif għattispiega jenti, Lorenz, il kuntest naħseb qed jittispiega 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 f-siktu. jittispiega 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 biss, jisu jgħadġo kaxxa, pero ħares li dak li għat jolqot l-Ukrajina, eventualment ħajolqot li li. Ġiviri, il-prossimità minn kja li l-Ukrajina edha l-bot minna, ħanet kelmu għalina l-Maltin, minn kja li l 29 nofsanijat l-bot minna, pero kullħat etuħos li direttament, jew indirettament għet tolqot u din. U għem biza. Naturalment, unbata għandek kis situazzjoni interna, għafna pajizi, Aħna ma dan il-fenomenu, imma f'numru ta' pajjiżi oħra għandek il-fenomenu fejn il-lemin estrem ħa importanza u popolarità kbira. U hemm din il-biża' issa illi fil-fatt dawna wara l-elezzjoni tal-Parlament Ewropej jista' jkollhom ruol importanti fid-decision making tal azla tal-President tal kommissjoni tal-azla tal-Komissarju għall-Affarijiet Barranin tal-Unjoni tal Ewropea, għandek num il-President tal-Azla tal-President tal-Parlament Ewropew. Ġifieri, wara l-din elezzjoni għajkun hemm numru ta' deċiżjonijiet li jittieħdu fuq l-level ta' EU. jekk il emin estrem ikollu ammont ta' voti fil-Parlament Ewropew, jista' influenza dawk id-deċiżjonijiet. U naħseb, allura, min mu parti mill estrem, għandu kod din il-biza u għandu l-interess illi biex najtek il-nis. Ma s-seħx, din ħagġa Em -em Emma mont ta' hija sfortuna li ħafna drabi il, -il biżaġġalek tħares aktar jew inkella tfittex aktar fiduċja f'dawk li imexxuk, però rajna wkoll kem anka l-Maltin stess fost l-intervisti li għamiltu kem apprezzaw il-mod kif tmexxiet il-politika fi żmien il-Covid u naħseb il-Maltin hemmhekk kważi kienu ħafna aktar minn mill kumplamenta l ewropej Dak u tini punti li johroċ minn dan dwar Malta partikolari illi aħna għandna di l-avokazzjoni Ewropea, ġofina, ġvħanna nħarsu lejn l-Unjoni Ewropea b-mod fermi ktar Milli li ħarsu leħ numru ta' pajizi. Fil-fat anka situazzjoni finanzjarja ta' għana, ekonomika ta' għana, parti minna lejn il-politika europeja. Iġviri, il-rizultat ju maċari f'dar rigward. Illi, per eżempju, inti għandek 9% li jemnu li meta tħares lejn it-tajja pul-ħazin, Malta il-benefikazz mil-membership mil taħħat ta għall-Unjoni Ewropea. Miet għandek għu għaddu d-sajn filmi għande Ekku, ekku, ecco, ekku, ecco, ekku. Ecco, ecco, eh, Il-fatt il, il illi għandhom għandom percezzjoni pozittiva fu eh, il-futur tal unjoni Ewropea. Ġvidegħu n-uma kolla erijaz, illi n-najdu, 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 n najdu n najdu n najdu n najdu n We're not if kif per-eżempju kienu l-Inglisi, aħna Europhiles pala pajis. U fil-fat, dan il-riguart l-opinjoni jittana, jix bħu aktar dawk illi tal-pajizi tal-Nord tal-Europa, tal-Tramuntana tal-Europa, ġveri, tipu, l-Olanda, Danimarka, il-Germania, u dal-postijiet. Mentri, fin nofsinar tal-EU, tal-Europa. Kol-pontan per-eżempju, Franza, spikkat ħafna iċċettiċizmu. Issa, jew dak li għaddej forsi mill-gvern franċiż, allura jinfluenza il-feeling jew kif ħarsu n-nis franċiż lejn l-Unjoni Ewropea. kien kienem dan Franza deret ħafna drabi fuq il-tarf ta' kull graf li kienet prezentata. Iva, Franza Iva, per eżempju, ma fil-fat, n-kwota f'ti ċifri, ġifiri, inti għandek 69% għen, kważi 7 minn 10 le, illi jumma ottimisti dwar il-futur ta' Malta, dwar il-futur tal-Unjoni Ewropea, mentri fil-komplament tal-Europa għandek 60%. Jekk inti tħares lejn affari toħra bħal biex mux biss il-kwistjoni tal-membership li semmejna li i imma per eżempju mistoqsija dwar kemmu importanti għalik illi Malta hija membru tal-Unjoni Ewropea. U importanti biex najtek għandek 67%. Mentri mhux importanti kull ma għandek 10%, ġifieri vera għandek 23% u mektar neutrali, imma kull mandek 10% li għajdu li mish importanti li mandat kum membru tal-Unjoni Ewropea. Għalek najtina ħna għanna din il-kwasi najdila il il l Ewropea illi il-perċezzjoni tħana favorina favor l-Ewropa jgħja -ja fermi kbar em, Meta għaddu għal-valuri, sa jew x'nistennew mill-Unjoni Ewropea li huma dawk l-oqsma l-aktar li spikkajna fihom aħna bħala Mediterrani, bħala Maltin li nixtiequ l-Unjoni Ewropea tagħmel iktar, parlament Ewropew jagħmel iktar, illa liex m'aħniex sodisfatti jessag biex xogħol li sar. Aħe. le, kien hemm żewġ mistoqsijiet, waħda kienet dwar il-prioritajiet ta' ċittadini naturalment ta' ir-risponda s-servejs għall-elezzjoni li ġejjin. Fl-Unjoni Ewropea partikolari, l-ewwel ħaġa kienet il-ġlida kontra il faqar u l-esklusjoni soċjali u ftit wara kellek public health naturalment dik għandek l-effett tal-COVID. U again eżatt wara tiġi il-difiża, allura emmek fej torbot ma l tal-Ukrajina u tal-Vant Nofsani u eh, support, support tal-ekonomija l-ħol in tal-impigi. Aħna nħarsu lejla fajt differenti, aħna għalina il-priorita number one ija il-migrazjon, l-immigrazjoni. il, -il migrazzjoni l immigrazjoni sa aħna għanna ċirkostanzi partikolari u għetni riflettu dawk ċirkostanzi partikolari. Wara jittiġi l-public health, il-fat tal għandna għatanna dil kol tal-Covid, għaraja tiġi u kol il-ġlida kontra l-faqar u l-esklużjoni soċjali. Importanti l-najdu li f'din il-lista ma kienx l-għoli tal-ħajja, bħala il-lista kienet maluqa, ma kienx dak li ġi l-ewel f'moħħok li tajt, imma kellek lista maluqa. Imma il-fat li għandek jissemit minna ammont sostanziali l-elemental ġrida kontra l-faqqa l-eskluzjoni soċiali. Tfisser dik u koll, ġriri. it mittin mistoqsija, u ttini mistoqsija kienet dwar il-valuri illi il-Parlament Ewropej għandu jħaddan fil-ħamiss-snin li ġajjien. U l-ewelħa wahda kem għal-Ewropej u għal Malta għal-Paci li għen dikturi element għawi biex najtek ta' eh, preokkupazzjoni dwar, dwar din l-issu. Għal-Maltini t-tinu għahdeja protezzjoni ta' drittijiet umani fl-Europa u mad dinja kolla. Dinja ħaġa importanti għen ġvirana għanna biex najtek dil awareness dil konoxenza illi hemm numru ta' issues jridu jiġu indirizzati l li għandu xaqsam ma' human rights. U naħseb emmek terġa titħol il-migrazjoni. Naturalment terġa titħol il-migrazjoni. il punt u da' nishtiq nsemmi huwa the rule of law. Li dik iktar importanti għalina l-Maltin mill-li għall-Ewropej. Għax għall-Ewropej u għaw norbot ma' dak li kontet najd war il-lemin estrem. War għal-paċi tiġi l-element ta' demokrazija. Ġvjem dil-biza il-ċerta pajjiżi li il-demokrazija. id demokrazija Miex. Et t-tħaddem. kif għanda t Interessanti ħafna daw il fatt, li għu semmejna anka l tal għu u standard of standard of living li għu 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 interessatna għu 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 ninħares lejn? dawn l-statistika l-ħarġet. Ija l-age brackets ta' kif jihzbua fuq dil-ħagġa. Met inti għandek nisa ta' zazah ta' 15 l-sena 24, jajdu l-ek l-situazzjoni ta' piuttosti bet. Iva, Iva. Kallek mistoqsija dwar l-standard of living fil-ħamessnin li għadde u l-standard of living. Kif ta' xsef pa fil Kif ta' xsef li għadde? Għawnek fejn biex najtek toħroċ da' ta' nota e, pjuttos negativa, ġifri sentiment fost il-Maltin huwa sentiment negativ f'dal e, rigward. Fil-fat għal-missoqsija dwar e, l-standard of living taħħom fil-ħames snin li għaddew, mm huwa -hmm. e, juri li kellek l-ikbar, kellek maġġoranza biex najtek tal-persuni ta li għalu li l-standard of living taħħom naqas, 46% simila ħafna l-level europeu li 1% tanqas. Eh, u kellek bis 13% il-li għalu li l-standard of living taħħom tjib fl-axħar għamizni li ġejjien. Mod kellek 41% li kienu piuttos neutrali li man bidilx. Fl-Europa dak kien li gbar grupp 49% li għalu il-li l-standard of living baqa fejkien. Għal mis-soqsija, mela tnajdu diġa li għandek 46% li n-nizel. Għal mis kif taħseb li sej kun fil ħames snin li ġejjin, kull ma kellek kellek 20% li għallu li jahzbu li sej tijep. Ġifiri, il-sens ta' ottimizmu huwa bax. U ma għandek id-doppju 39%. Ne, kważi 40% ġi doppju blezat biex najtek ma 39%. Illi qed jgħidu li l-aspettattiva tagħhom illi l-standard of living tagħhom jerġa' jonqos. Jġifieri again, da juri sentiment biex najtek negativ fost fost il, fost U fil-verita, l Lorenz, anka għad il-ħagġa ta', ta sigurta tal li fost il-Maltin spikkat. Kien, kien, valur li u li l-Parlament Ewropew ja kazu. Jorbot ukoll kol ma dan tal-istat. Jorbot naturalment, eħe ma l il li prezzi ta' li kell u lew f-Malta, u lew sostanzialment, u għallura tibda titħol anki اللي, um, l aspettattiva biex najtek illi l-Europa għandat kabbar li kell taħħa għalli ma nkunux biex najtek. -eh, Nkunu self-sufficient u ma Nkunu self-sufficient, ma nkunux hostage għal biex najtek għal komplementa' tad dinja. E, Kellek mistoqsi -sí joħra eh, dwar il-mod kif taħdem id-demokrazija f'pajjiżna. No? U mm -hmm. e, u kif taħdem il-demokrazija fl-Europa. Inti kellek 44% illi għalonna illi u ma sodisfatti bil-mod kif taħdem. Dan etnajdu għal-Malta, jgħu għal-Malta. 44% kif taħdem il-demokrazija f'pajizna, pero sodisfatti, pero għandek 53% li għajdu l-mumiex. Iktar minn nofsi. Iktar minn nofsi għajdu l-mumiex. Mentri r riżultati dwar l-Unjoni Ewropea bil-kontra. 52 tal-Maltin huma sodisfatti bil-mod kif taħdem demokrazija fl-Unjoni Ewropea, mentri kull mandek 40% li jgħidu illi mhumiex. minnaħal l oħra mbagħad kemm inti sodisfatt b'ħajtek kemm id-direzzjoni ta' ħajtek. U għamek fejn aħna nibqgħu ottimisti. Ġifieri, ġa isu ċerta sentiment negattiv, però fl-istess mux neċessarjament għaf direttament il-ħajja, personali, personali U dit toħroċ fil-fattu matu koll, għal l laffarijiet u xsejrin fil-direzzjoni t-tajba u direzzjoni l-ħazina. Riguart Malta partikolarment, il-31% jgħidu li sejrin fil-direzzjoni tajba, pero għandek 48% li jgħidu li sejrin fil-direzzjoni l-ħazina ġveri, it-trendi għacħar emmek, em, mentri em, dwar l-Unjoni Ewropea per se, il-Maltinu miktar u miktar favorevoli bħal f'kollox, u miktar favorevoli għax għandek 36% li għaddu serin federazzjoni tajba u 26% biss li seri federazzjoni għazina ġeri, dan ma kolla indikazzjonijiet illi għaw elementa ta' sentiment negativ ġo pajizna, Eh, mux neċessarjament kif teffetwa li l personalment. Għavolja. Mod ġenerali. Mod ġenerali, pero jemnu koll li standard of living taħħom naqas u jistajon s snin li ġejjin. Issa, wasalna għal-elezzjoni, ġifiri, um, aħna l-Maltin, fejn is soltu nuħorġu nivvutaw biħġarna jkunem numri sostanzjali ta' dawk li jħorġu mm -hmm. uh, jivvutaw. Um, awnek naf l-interess kiber u aħna inqablu tajjeb ħafna ma dawk li huma Ewropej li huma kważi committed li jmorru li jivvutaw. Kif kif jikkompara dan ma' snin oħra, Lorenz? U ma' elezzjonijiet ġenerali għax aħna kważi kull elezzjoni anka tal-Kunsill Lokal għal elezzjoni ġenerali. Inti fl-aħħar elezzjoni ġenerali jekk min issej żball jivvutaw 85 fil-mija jekk min issej żball. Hawnhekk li għandek 72 fil li qed li sejrin li se jtini votaw. Naturalment, 72% jidru, ċifra baċa. Fl-ħar elezzjoni tal-Parlament Ewropew, f'Malta votaw 70%. Eġviri, u meta ti kompara rizultat ta', ta stħarriċ li sar 5 snin l-ufda' zminijiet mela qabel għabel l-elezzjonijiet, e, il-percentuali ta, ta' 72% jgħat 3%, 3 iktar mill-3 punti perċentu għal iktar mm. mill-li kienet 5 snilu, kienet 69 u s-72 mela. Għandek trend li għandek interess jew intenzjoni li jivvuta. Anki fil-fatti s-sondagġi kolla li ġew publikati sissa, kolla juru illi l-interess ia, li jivvotaw, li mux l-interess fl elezzjoni biss, imma li l-interess يvota, li jivvotaw, li moru jivvotaw, u għajgbar. Ovvjament, u għadhom mabdewx il-kampanja elettorali. U għadhom mabdewx il-kampanja elettorali uffiċjalment, għax kull met naraw u kampanja elettorali minn kandidati. Minn kandidati partikolari. Partikolari individuali. U din sapija hija importanti jien illi biex najtek illi dal element jgħat jizdiet. Jina, però, xtaqt najtu koll illi jiswem ftit ta' għanajdu lu konflitt jew kontrast fil-data unnek. Inti għandek per eżempju, eh, iż eh, illi għedin juru, nuqqas ta' interess iktar minn setturi uħrajn, illi eh, juhorġu joħorġu jivutaw, ġifiri, kull mandek illi għed juru interess eh, li għajdu li għum interessati f'daw l-elezzjoniet, kull mandek bej dawk l-15 u 24 sena u ma' 39% l-oħrajn l-age groups ta' above 25. Ma fermola ora, ma fermola ora. U għallura importanti li għet jifem għalix, eh, iż-żazax ma jħossu iż importanti li għoġi votaw, għalix iż-żazax mandomx dan l-interess. Uh, u għalija jgħja importanti li għet jifem, għalix dawnu ma dawn ma ċittadini ġodda biex il votanti l ġodda Dawn huma n-nies illi ħajkunu qegħdin imexxu l pajjiżna f'numru ta' snin oħra, 10, 20, 30 sena oħra. U allura importanti li wieħed jifhem għaliex hemm dan id-disillusionment. Però mbagħad fenti fejn jidħol awareness ta' kwistjonijiet Ewropej. Awareness għandhom. Awareness għandhom. Awareness għandhom. Ġiri ma jafu x'inhu jiġri. Pero huma diżilluzi. Hemm sens. Diżilluzjoni naħseb innoqas ta' fiduċja fil-politiċi. Inqas ta' fiduċja hemmhekk qed tikun. U allura naħseb li dik wieħed irid kif imagħx. Mem milli kollok iż-żaħ li biex ngħidlek m'għandhomx dik is-sens ta' tama fil-futur u fit-mexxija ta' pajjiżna u tal-Ewropa għax neġġa 10, 15, 20 sena oħra ma' se jkunu qegħdin Lorenz, nir-ingrazzjak ħafna l-intervista tijak huma minjera ta' informazzjoni, pero il-ħin għal din l-intervista għadda minħabba li ridu nxandru ċertu affarijiet oħra qabel tibda l-kampanja elettorali, il li xaħna rridu nir-rispetta u il-direttivi għat il-kampanja elettorali, jena nir-ingrazzjak ħafna ta' din l-informazzjoni, nittama li dawk li huma interessati fil-li morru jivvutaw, specialment l-age bracket li għadna minn 15 20 sena jena, eme meta naslu għat ta' ġunju naraw l kol, anka mm -hmm. permezz l informazzjoni ninkunu tajna kem f'dan il-program, kem f'medzi tal-medja oħrajn, illa lix kifet tajjeb inti il-politika il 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 setad f'idejn dawn iż-żaza, eventualment, jek ma jkunu xuma, għallura l-futur tana kolla <laughs> jinżel l-isfer. Grazie għafna, Lorenz, aħna nkomplu bil-program tana. Palma milna ma kull membru parlamentari Ewropew Malti issa senxandru siltiet mi dialogu li kellu David Kaza għaw fl fl tal-Parlament Ewropew f'Malta stess. David Kaza tkellem kif tul dawn il-ħames snin irnexxilu jikseb ċertu kizbit fil-qasam soċjali u anka fil-ġdida tiegħu biex s id-demokrazija li minnom se jgawdu iċ-ċittadini Maltin u għawċin fost uħrajn. Meta kienet jitkellem dwar id-direttiva tal-Work Life Lenz, David Kaza għal li hija l-aktar ħaġa li jħossu gburi bija, illa li xfost uħrajn kien xilu jikseb ġranet eh, zejda talif eh, għal missirijiet li konnu għadhom kem kellom tarbija. Fi li kellu f-Malta David Kaza tkellem ukoll dwar il-100 miljon euro l -l -malta mil li rnexu jikseb għal-Malta u għawdex mil-fond soċjali li huwa maruf bħala il-Social Fund Plus.

B'importanti importanti oħra f'dawn l-aħħar xhur kienet id-drittijiet li rnexxielhom jiksbu il-persuni b'diżabilità permezz tad-disability card. Meta mistoqsijiet dwar l-isforz tiegħu biex pajjiżna jerġa' jikber is-sens ta' saltna ta' dritt u għalek tis id-demokrazija, David Kaza wieġebek. U fitmim dan il-program ta' din il-ġima ta' dinja Ewropa, xtaqt l-inxandar l messaċ li batitilna il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metzola li fil-messaċ taħħa fakreċ kizbet Malta fl-20 sena ta' sħubija fl-Unjoni Ewropea u għaliex fitminja ta' ġunju li ġej il-kol kem maħna għanna morru nivvutaw. Da' l-20 sena u rewna kem Iva. sħubija ta'na fl-Unjoni Ewropea kienet pasta ħafna il-qoddim. Iva. Malta fl-Unjoni Ewropeja fisseret opportunitajiet ta' zazax. Li nistaw nsifru f'pajjiżi ieħor mingħajr tariffi żejda. Li niksbu fondi biex nattiraw aktar investiment, biex in u aktar impjiegi, biex nseppu pajjiżna. Iva, aħna mhux talli ma belawniex il-pajjiżi il kbar il imma talli konna kapaċi mmexxu. Però sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropeja miex biss xi dwar nostalġija. Jien ninsab fil-politika biex nagħmel id-differenza fil-ħajja tan-nies, biex flimkin ma'kom u grazzi għal fiduċja ta'kom infaslu ġejjini jaħjar għal Malta. il maltin u għawċin għanna jedajat gbar, għanna nisli li kapaċi jwetqu. Ma' għanna referu għal Malta bħala pajis kejken, dini skuża li t-wassal għal nuqasijiet. Flimkin nistaw nikbru u nissaxu. Imma nistaw namlu dan jek l-ekonomija ta'na tkun maħsuba b aktar intelligenti. Jekk niproteġu l-ambjent naturali jekk nieħdu l-inizjattivi li għanna bżonn biex nindirizzaw in-nuqqasijiet li żammewna lura matul dawn l-aħħar snin u li għalihom ħallasna u għadna qed inħallsu prezz soli. Jekk nieqfu nħarsu lejn jekk l-affarijiet biex tajbin joħżina mill-lenti partiġana ta' aħmar jew blu. Wasa li żmien li naħsbu mill-ġdid dwar il-mudell ekonomiku ta' pajjiżna. Li niżguraw is-sostenibilità. Wasa li żmien li naħsbu mill-ġdid x'tip ta' infrastruttura rridu li t-mur li l-in mit-tarma kull-blokok tal-konkos. Irridu li l-innovazzjoni tkun fil-qalba tal-ekonomija t-għana. Nindirizzaw id fil-proċessi ġudizzjarji. U rridu namluwa aktar faċli, biex aktar nis jiftu il negozijiet taħħom. Issa u d-dinna għanna għazla. Nistaw naqodu d-dar, nistaw nirtiraw l-ura. Imma metan ħares fajnien it-fall, metan ħares fajnien li bħali għandhom l-Malta għal-album. Li jiridu futu f jien determinata li naħdem aktar, naħdem għalada aħjar. Ejjew nxamlu l-kmim, ejjew niftakru li aħna nistaw nkunu aħjar, ejjew ma naċċettawx għat il-medjokrita. Ejjew naħmu fl-imkien, għallura għura kom t-naqdu U fit-8 ta' ġunju, in mostu messaċ li aħna poplu kapaċi, u rridu l-aħjar għal-poplu taħna u għal-pajisna. Dakin kollox li kelli għalikom il-lum f'dinja Ewropa, aħna nerġaw nil-taqaw il-ġimad diħla.